Il-kumpanija Enemed għamlet eżerċizzju ta' emerġenza fl-installazzjoni tagħha f'Biżebbuġa. Dan l-eżerċizzju li jsir fuq bażi regolari jgħin sabiex il-kumpanija dejjem ittejjeb u tħejji lil dawk kollha involuti għal emerġenzi f'każ ta' inċident f'dan is-sit. Għal dan l-eżerċizzju indaqqet is-serena li tintuża fl-ar tip ta' emerġenza. L-Operations Manager, l-Inġinier Philip Borg, ta' spjegazzjoni dwar dan ma' Net News. L-eżerċizzju li għamilna llum kien wieħed massiv, jiġifieri involvejna lil kulħadd, ġibna l-fire engines, għamilna simulation ta' fire. Mhux obbligu li tagħmlu hekk kull darba, ġifieri ħanġieli nagħmlu mbagħad desktop exercise, jiġifieri biex nibqgħu dejjem familjari mal-emergency plan li jkollna. Però tal-lum kien wieħed li jinvolva l-CPD, ġifieri hawnhekk ġew St. John's ukoll Rescue, ġifieri biex għamilna simulation ta' incident fejn kellna narma tank. Sabiex sar dan l-eżerċizzju l-kumpanija infurmat anke lil pubbliku li joqgħod fl-inħawi sabiex ikunu jafu b'dak li kien ser ikun għaddej u allura ma jallarmawx ruhom u jsegwu l-istruzzjonijiet tal-awtoritajiet fejn ikun hemm bżonn. Iżda forsi wieħed jistaqsi, x'tip ta' ħidma ssir f'emerġenzi bħal dawn? Jispjega dan Tony Pisani, Operations Manager fih dan il-Protezzjoni Ċivili. L-exercise li jsir, daħna nissimulaw għandna tank kien qed jaqbad, kien qed isir xi xogħol u għal xi raġuni ġara inċident u allura kien hemm spillage ta' fuel. Aħna nintervjenu billi nipproteġu t-tankijiet tal-madwar biex in-nar ma jkomplix jeskala ruħu u kellna wkoll xi nies involuti, ġifieri dawn in-nies li ta' parsi kienu qegħdin jaħdmu hawnhekk ġew immaġġajn, allura aħna nipproteġu t-tankijiet permezz ta' water curtains ta' ilma. Nużaw l-extinguishing media tat-tata biex nitfu in-nar, ninżlu għal dawk in-nies u noħorġu l dawk in-nies minn fejn kienu qegħdin għal periklu. Ovvjament imbagħad il-kumplament tal-operazzjoni huwa li jintefa' in-nar. Dan l-eżerċizzju ta' emerġenza sar skont ir-regolamenti tal-Control of Major Accident Hazards, regolamenti li qegħdin hemm sabiex il-kumpaniji jassiguraw livell għoli ta' sigurtà sabiex ma jkunx hemm effetti negattivi fuq il-poplu u l-ambjent.